Il-Partit Nazzjonalista illum immexxi minn Alex Borg sostna li hija gidba li Gvern Nazzjonalista friża l-pensjonijiet permezz tal-kelliem l-anzjani Paula Mifsud Bonnici waqt il-programm Ricky Debates fuq ix-Xandir Nazzjonali intqal li hija gidba li l-pensjonijiet ġew friżati fi żmien Gvern Nazzjonalista. Fil-waqt li għandna gvern li dejjem jgħid illi il-pensjonijiet dejjem żiedhom u li l-Gvern Nazzjonalista friża il-pensjoni din ukoll naħseb li hija gidba. Id-Deputat Nazzjonalista Paula Mifsud Bonnici kienet qed tiddibatti mas-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paula Ġuż Galea fil-programm ta' Ricky Caruana. Hija merit il-fatti li fi żmien Gvern Nazzjonalista il-pensjonanti ma ħadux żieda kif ħadu issa taħt il-gvernijiet ta' Joseph Muscat u Robert Abela. Kollox 11 żieda lill-pensjonanti. Paula Mifsud Bonnici qalet li Gvern Nazzjonalista żied il-pensjoni b'168%. Bejn 1987 ġej għalija u it-2012 iż-żidiet li ta' il-Partit Nazzjonalista, Gvern Nazzjonalista kienu 186% aktar aktar. Taħt Gvern Nazzjonalista, il-pensjonanti lanqas il-kumpensa l-olli tal-ħajja jiġifieri l-kola ma kienu jieħdu sħiħa waqt li llum fil-budget għal din is-sena l-inqas pensjoni saret daqs l-ola pensjoni fl-2013 eżatt qabel ġie sfiduċjat Gonzi PN.